Wara li ltaqet mal-ħaddiema tal-Aġenzija Set għall-Ministru Mary Louise Colleiro Preca spjegat li n-National Drug Policy u n-National Gambling Policy ser jiġu finalizzati wara konsultazzjoni wiesa mal-stakeholders kollha involuti. Ewlen infosthom mal-ħaddiema nfushom kif ukoll mal-familji tal-persuni li segwew programmi ta' riabilitazzjoni għad-droga u l-lob tal-azzard. Sostniet li din il-politika nazzjonali tibqa' tiġi evalwata fi proċess kontinwu. Dan il-Gvern qalet Colleiro Preca se jqis is-suċċessi tiegħu mir-riżultati li akkwista. Qalet li għalkemm l-Aġenzija Set wettqet ħafna xogħol siewi f'dawn l-aħħar 20 sena hija xorta waħda tinsab inkwetata dwar ir-rata tal-konsum tal-alkoħol fost żgħażagħ ta' 16-il sena. Filwaqt li l-medja Ewropea hija ta' 79%, ir-rata f'pajjiżna hija ta' 86%. Il-Ministru Colleiro Preca qalet li bdew diskussjonijiet preliminari dwar kif żgħażagħ li abbużaw minn sustanzi u li kisru liġi jiġu indirizzati mis-sistemi ta' qrati f'pajjiżna. B'rabta ma' dan, Colleiro Preca temmettajt li l-pajjiż irid jara x'sistemi jista' jadotta bħal fost l-oħrajn qorti għad-drogi. Xi ħaġa li sejra tajjeb wara li bdiet bħala esperiment f'pajjiżi bħal l-Istati Uniti u l-Iskozja u li pajjiżna jista' jadotta fi żmien li ġej għal ġid tas-soċjetà tagħna.